Manuel Dimek huwa magħruf qabel xejn bħala bniedem bi ħsibijiet revoluzzjonarji u bħala edukatur u kittieb tal-proża. Biss, Dimek huwa wkoll kittieb ta' xogħlijiet poetiċi f'aktar minn il-sin wieħed, fosthom il-Malti, il-lingwa nattiva tiegħu. Manuel Dimek kien filosofu, riformatur soċjali, edukatur, ġurnalist, awtur. Bażikament kien ġej mill-klassi l-baxxa u ħadem ħafna għall-edukazzjoni u l-emanċipazzjoni tal-Maltin. Manuel Dimek kiteb għadd ta' ġeneri fosthom ir-romanzi, l-artikli fil-gazzetti u l-poeżiji ta' Manuel Dimek. Permezz tal-poeżiji tiegħu Manuel Dimek urina li permezz tal-lingwa Maltija nistgħu noħolqu letteratura impenjattiva. Dan kien importanti ħafna għal dan iż-żmien għaliex il-Malti dak iż-żmien kien jinqies bħala l-ilsien tal-kxina. U għalhekk meta għandna awtur li qed juża l-lingwa Maltija f'ġeneri differenti qed jurina kemm il-lingwa Maltija kellha potenzjal li sa dak iż-żmien kien għadu mhux rikonoxxut. Il-poeżiji ta' Manuel Dimek instabu minn diversi manuskritti, gazzetti u rivisti, kienu imferxin u għalhekk ħadna ħafna ħin biex tinġabar din l-antoloġija biex insejħula hekk. Ġbarna mal-100 poeżija ta' Manuel Dimek, ġew traskritti fil-mod oriġinali tagħhom u dan kien biex iservi anke ta' punt għar-riċerkaturi li jixtiequ jkomplu jistudjaw il-poeżija ta' Manuel Dimek. Mhux joqogħdu jmorru f'ħafna sorsi differenti ma jkunu miġbura f'sors wieħed. Apparti minn hekk kien importanti għaliex għal żmien twil Dimek ma kienx meqjus bħala poeta, infatti qatt ma kien inkluż fl-antoloġija ta' Akulina u bekk il-fatt li aħna ġbarna l-poeżiji kollha flimkien tajna post lil Manuel Dimek li għal tul ta' żmien ma kellux. Dimek bħal poeti romantiċi uża tekniki li iqarbuh lejn dawn il-poeti u tekniki oħra li jiddistingwuh mill-bqija tal-poeti oħra. Fost dawn għandna il-vers ottonarju u r-ritmu li jiġbaħ il-dak tal-għana, ġifir il-poeżiji ta' Manuel Dimek huma karatterizzati minn dan il-vers u jista' jkun li dan għamela biskop sabiex il-poeżiji tiegħu jkunu jistgħu jiftakruhom ħafna iktar malajr, tinsix li qudiemu kellu nies li dawn ma kellhomx livell ta' skola għoli. Għamel ħafna użu mill-metafori fil-poeżiji tiegħu, fosthom għandu l-metafora ta' Malta bħala ġifir kull darba li jirreferi għal Malta kważi dejjem kien jirreferi għaliha bħala li din kienet karatteristika tal-poeti romantiċi. Dunkarn pereżempju uża ħafna drabi fil-poeżiji tiegħu u għamel użu wkoll minn similitudnijiet. F'dan il-każ Manuel Dimek kien ftit differenti mill-bqija. Pereżempju għamel użu tal-similitudni tal-Maltin bħal klip li jifirħu b'sidhom li ma taraħħiex fil-poeżiji ta' Dunkarn pereżempju. Meta taqabbel il-Maltin ma' klip li qed jifirħu b'sidhom, ovvjament kien hemmhekk kienet juża t-ton ironiku tiegħu li kienet jipprova ġib lil Maltin konxi li huma jeħtieġ li jitalmu, jemanċipaw ruhom, jimxu l-qudiem u ma jibqgħux maħkumin mill-kolonizzaturi ta' dak iż-żmien. Ovvjament għandu poeżiji li kienet jużhom għall-għodda politika tiegħu, għar-riforma soċjali u għall-emanċipazzjoni tal-Maltin. Però ma kienx qed jużhom għalhekk biss. Biex niftehmu, pereżempju għandna temi reliġjużi, jidher l-aspett umanu l-inġustizzja soċjali,
kien jitkellem kontra l-inġustizzja soċjali mhux biss tal-Maltin, imma anke pereżempju jekk kien hemm individwi li kienu għaddejjin minn din l-inġustizzja soċjali. Pereżempju, meta kien hemm Rużar Mizzi Lajs, kiteb ammont ta' poeżiji fuq dan is-suġġett. Ġifieri kien juża il-poeżiji bħala għodda politika, imma kien juża wkoll biex jesprimi sentimenti li ftit li xejn konna nafu dwaru qabel. Ġifieri l-aspett reliġjuż ta' Manuel Dimek għal tul ta' żmien kien minsi. Fil-poeżiji joħroġ ħafna fid-der. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.